Stabbiliment tal-ikel li jinsab fil-Valletta Waterfront kellu jiġi evakwat wara li l-kċina inħakmet minn nirien. Il-każ seħħ il-ġimgħa filgħaxija l-ħabta tal-10 meta l xi raġuni żviluppaw nirien f'parti mill-kċina. Dan beda jinfirex brata maġla iżda fortunatament ħadd ma ndarab hekk kif l-impjegati tar-ristorant mal-indunaw b'dak li kien qed iseħħ talbu lill-klijenti kollha biex jevakwaw. Fil-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li evakwaw iż-żona u tfew in-nirien f'ħidma xejn faċli li ħadet madwar satejn. Fl-istess waqt fil-post kien hemm ukoll ħaddiema tal-Ene Malta li qataw il-provvista tad-dawl biex jaraw li ma jkunx hemm aktar periklu. Kawża tal-inċident it-triq bis-swit ir-ristorant ingħalqet għat-traffiku għal xi ħin bil-pulizija mid-distrett tal-Belt jidderieġu t-traffiku. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.